Is-Santwarju ta' Pinu jixtieq jirringrazzja lil CVC Media, Express Trailers, ex-Gozo Press, ex-Happy Homes, ex-Raymond Bonello, ex-Sencor Appliances, Sencor Tropical Forest, GN Dar Supermarket, Darsu Gozo Creations, Gozo Island Tech, Gozo Express Services, Vassallo Jewelers, Vinia Capricci, u Chic Pictures. X'rigal sabiħ lil Madonna ta' Pinu. Hekk qalt li persuna li spiss tiġi jiżżur dan is-santwarju għażiż tagħna. U komplet. Verament li issa hekk kif tirfes fuq it-suntier tħossok mill-qoħ. Tħoss il-paċi ħirġa tilqek minn dan is-santwarju ta' Omna Marija. Fl-opinjoni tiegħi għandha raġun għaliex ixbijat qaddisa li qegħdin naraw hawnhekk madwarna f'dan il-mużajk huma għalina stedina biex nidħlu f'dan is-santwarju ħalli jinduqu il-paċi tal-mulej. Veru li dan ix-xogħol huwa rigal tagħna lil Madonna ta' Pinu għal tant grazzi li hija xxirret fuqna tul is-sena kollha. Rigal li qegħdin joffru l-uliet lil din l-om tas-sema, lil din l-om ħanina, li kontinwament timxi magħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Rigal li qed jiġi offrut minn tant benefatturi, minn tant devoti. Rigal ta' tfal lill-ommhom l-għażiża. Però minn naħa l-oħra nista' ngħid li dan hu rigal tal-Madonna ta' Pinu lilna. Il-Madonna ma żżomm xejn, mhix possessiva, bħal kull omm. Dak li tirċievi terġa' tgħaddih lill-ulieda. U għaliex qed ngħid li huwa rigal tal-Madonna lilna llejla? Għaliex dik is-sejħa li għamlet lil Karmela Grima ejja għada u qiegħda tagħmilha ta' kuljum lilna. Edha tagħmilha lilna biex aħna hawnhekk fi skiet nitalmu nisktu. Nitalmu nduqu il-paċi li toħroġ mill-qalb kollha ħanina ta' Kristus Salvatur tagħna. Fi skiet ta' dan il-post imdawrin minn dawn ix-xbijat qaddisa, Marija bħala Omm u għalliema trid tallimna nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu. Kellu raġun il-Papa Giovanni Paolo II fl-ittra apostolika dwar ir-Rożarju jikdbilna u jgħidilna hekk. Inħeġġiġkom ħalli nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu flimkien ma' Ommu Marija u fl-iskola tagħha. Fil-fatt li titlob ir-Rożarju mhuwiex ħaġa oħra ħlief li tikkontempla il-wiċċ ta' Kristu ma' Marija. Dan huwa l-iskop aħħari li għalih sar dan il-mużajk tal-misteri tar-Rożarju. Jeħtieġ iva għalhekk li mill-ġdid il-kol kemm aħna nattendu fl-iskola ta' Marija biex hemm niltaqgħu mal-wiċċ sabiħ ta' Kristu. Din hija x-xewqa tagħna. U grazzi lilkom, eżiż benefatturi, għal kull euro. L-ispiża hija kbira, għadna ma ġbarniex in-nofs. Però jien għandi tagħmel li dal-proġett riditu l-Madonna u la riditu bil-mod isib il-kompliment tiegħu bil-ftejt ta' kulħadd. U hawnhekk minn qalbi ngħidilkom grazzi. Xewqa tagħna huwa li dan it-suntier ta' Pinu iva fejn qabel kif tafu kien parkeġġ jinbidel fi skola fejn fi skiet
nitalmu inwaqfu il-ħin biex insibu ħin għalina, ħin għal Alla u għal xulxin. U hekk nikbru fir-rispett u l-imħabba lejn xulxin. Nawguralkom li tipparteċipaw f'din iċ-ċelebrazzjoni, mhijiex ċelebrazzjoni biex nagħmlu festa, imma jalla mill-lejla stess din iċ-ċelebrazzjoni tnissel f'qalbkom il-paċi ta' Kristu biex imbagħad intom tmorru u twasluha fid-djar tagħkom, partikolarment lill-morda tagħna fuq il-postijiet tax-xogħol, il-postijiet tad-divertiment. Grazzi. Issa ser inqumu bil-wieqfa biex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni, ser nilqgħu fostna lill-isqfijiet tagħna u mal-kor Stella Maris ser inkantaw flimkien mill-Maqdes ta' Pinu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. il-paċi ma'kum. U miegħek ukoll. Sultan tas-sema, konsolatur, Spiritu tal-verità, int li tammar f'kull post u timla kull ħaġa, kotra ta' ġid u sit il-ħajja. Ejja u għammar fina, saffina minn kull teba,
int li jint kollok tiba u salva lir-ruħ tagħna. Iben ta' Alla l-ħaj li ma stmerrejġ tinżel f'ġuf ta' verġni, imma sirt bniedem bħalna, ħenna lina waħsilna minn dnubietna. Glorja lilek, missier ħalliq, glorja lilek iben feddej, glorja lilek spiritu li tqaddes, glorja lilek Trinità qaddisa. Noqogħdu bil-qiegħda sabiex nisimgħu l-iskop u t-tifsira fil-qosor ta' dak kollu li sar fl-aħħar ġimgħat fuq dan it-suntier. Għalhekk nistiednu lil Dun Roberto Gauci, saċerdot mid-djoċesi tagħna, li tul dawn l-aħħar snin kien membru taċ-ċentru Aletti ta' Ruma, immexxi minn Padre Marco Ivan Rupnik Ġeżwita. Dawn iġbijat qaddisa li qed iħadnuna huma frotti t-talb, il-meditazzjoni tal-kelma ta' Alla, flimkien mal-ħajja komunitarja ta' 27 persuna minn 11 il-pajjiż differenti. Bħala daħla għal din il-liturġija nixtieq naqsam magħkom l-esperjenza tiegħi tul dawn l-4 snin. Esperjenza illi ħaditni Ruma biex naqdi dan il-ministeru flimkien ma' ekip ta' artisti mmexxi minn Patri Rupnik. U nixtieq naqsam magħkom ftit dak li aħna għexna jew dak li aħna ngħixu f'dan il-Ministeru x'inhu dak li aħna nagħmlu. L-ewwel nett naħseb hemm mistoqsija li importanti li nagħmluha x'infissru meta aħna nitkellmu minn arti liturġika. Liema hija arti liturġika u liema mhijiex arti liturġika. Il-Konċilju Vatikan it-tieni meta jitkellem dwar l-arti sagra jgħid hekk. Il-Knisja qatt ma kellha ebda stil ta' arti bħala proprju tagħha. Iżda ħadnet l-istili ta' kull żmien skont il-karattru u l-kundizzjonijiet tal-popli u skont ma jitolbu id-diversi riti. Sakemm din l-arti tkun taqdi għal dawn ir-riti bil-qima u l-ġieħ li jistħoqilhom. Allura, jekk il-Knisja tħaddan kull espressjoni artistika sakemm din tkun taqdi il-missjoni liturġika tagħha. Liema hija l-kundizzjoni meħtieġa biex il-forma artistika tikkwalifika bħala liturġika. Hemm passaġġ wieħed uniku u dan il-passaġġ huwa il-misteru Paskwali, il-misteru tal-Għid. Il-misteru tal-Għid huwa il-passaġġ mill-ewwel ħolqien għal ħajja ġdida fi Kristu. Allura hemm mewt, jiġifieri li wieħed jitbattal minnu nnifsu. U fil-fatt stess ta' din il-mewt hemm bidu ta' ħajja ġdida skont l-Ispirtu. Fil-fatt din hi l-kundizzjoni unika biex wieħed jidħol fil-Knisja. Hija l-mewt tal-bniedem il-qadim, naturali, ferut, biex jitwieled bniedem ġdid ġbija ta' Kristu. Hija l-istess persuna ta' qabel,
imma issa persuna trasfigurata bil-grazzja u li tgħix eżistenza ġdida spiritwali. Dan il-passaġġ ta' dħul tagħna fil-Knisja aħna għexnieh fil-Magħmudija li fi kliem San Pawl hija il-mewt tagħna fi Kristu biex miegħu ngħaddu għal ħajja ġdida. Il-Knisja tal-ewwel millenju kellha din il-kuxjenza profonda. Ħadtu xejn ma għandu post fil-liturġija jekk ma jgħaddix minn dan il-misteru Paskwali. Fil-liturġija Biżantina qabel jixxandar il-kredu, id-djaknu jgħajjad bil-ħenoli, il-bibien. U f'dan il-moment dawk li mhumiex magħmdin joħorġu il-barra u jissakru il-bibien tal-Knisja. U ħaniftehmu, din mhix esklużjoni klassista jew esklusivista, imma hija kuxjenza profonda li l-appartenenza għall-Knisja u għar-rit imqazza hija għal dawk li ġew maħluqa mill-ġdid skont il-grazzja. U dan sintendi mhux b'mertu personali tagħhom, imma b'don minn Alla. L-oħrajn fi kliem il-missirijiet tal-Knisja mhux biss ma jistgħux jgħixu dan il-misteru, imma saħansitra jkun ta' tfixkejl u ta' denja għalihom. Dan l-istess passaġġ tal-persuna huwa il-passaġġ tal-kultura, il-lingwaġġ uman, l-arti viżiva, il-ġesti, il-kant, dan kollu jista' biss isir parti mir-rit imqazza jekk jgħaddi mill-passaġġ Paskwali. Fi kliem sempliċi dan kollu jrid imut. L-arti, il-mużika, il-ġesti, il-kliem li huma tal-bniedem il-qadim iridu jmutu biex jidħlu f'eżistenza ġdida, biex jiġu trasfigurati. Din hija l-vera inkulturazzazzjoni. Illum hija komuni l-opinjoni falsa u żbaljata li l-inkulturazzjoni tfisser li nissoġġettaw il-grazzja għall-kultura. Fil-fattu bil-kontra, jiġifieri li kif jgħid Hans van der Laan, meta il-kultura tiġi trasformata mill-grazzja, issir mhux biss il-komunikazzjoni ta' bniedem ma' bniedem, imma il-komunikazzjoni tal-bniedem ma' Alla, jiġifieri ssir liturġija. U dan huwa l-isfond tal-ħidma tagħna fiċ-ċentru Aletti. Jiġifieri li naħdmu fil-qasam tal-arti liturġika bil-mentalità ekklesjali tal-ewwel millenju. Il-ħidma tagħna hija xewqa li nagħtu kontribut ċkejken biex jintela vojt kbir li għandna fil-Knisja fi żmienna. Fi kliem Josef Ratzinger, aktar tard il-Papa Benedittu XVI, fl-aħħar 4 sekli ma konniex kapaċi aktar li nipproduċu arti liturġika. U l-aħjar li stajna nagħmlu huwa li kien li nikkupjaw il-passat. Dan qal ukoll il-Papa Pawlu VI meta qal li seħħ divorzju bejn il-Knisja u l-arti. Naħseb hija sitwazzjoni li tinkwetana għaliex tikxef ċerta sterilità spiritwali. Il-konsekwenza ta' dan hija l-estremi li aħna ngħixu fl-esperjenza liturġika tagħna. Jew aħna nostalġiċi, marbuta mal-passat, mal-forum tal-passat, jew inkella mill-estrem ieħor għandna dik li tissejjaħ liturġija pop, fejn kollox jidħol taħt l-umbrella tagħna basta noħolqu ftit sensazzjoni. Huma żewġ estremi li għandhom erq wieħed, nuqqas ta' vitalità. Għalhekk inħossu li huwa fundamentali li fil-ħidma artistika nerġgħu lura għall-eruq. Naturalment ma jfissirx li nikkupjaw il-forum tal-passat. Dawn il-fonti jew eruq huma t-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment dik tal-ewwel millenju. Jiġifieri l-era paleokristjana li hija l-bidu tal-arti kristjana, it-tradizzjoni Biżantina fejn hemm sintesi bejn il-klassiċiżmu Griek u Ruman u l-arti orjentali, u l-perjodu tal-Medju Evu li bla dubju ta' xejn huwa perjodu fejn il-vitalità kulturali u artistika tilħaq livelli mingħajr paraguni. Il-vitalità interjuri ta' dawn il-perjodi tikkonsisti fil-kapaċità straordinarja li l-Knisja tinqeda bil-lingwaġġ uman
Allura bil-kultura u l-forom artistiċi tal-popli biex tesprimi dak li huwa spiritwali. Hija vitalità straordinarja għax huwa lingwaġġ li jitlaq mhux minn ġabra ta' ideat u valuri astratti imma mill-istess ħajja tal-Knisja. Fil-fatt il-Kristjaneżmu mhuwiex set ta' valuri jew ta' ideat. Lanqas huwa strettament reliġjon. Il-Kristjaneżmu huwa l-ġrajja salvivika li Alla jagħmel fi Kristu għal bniedem. U l-mod u l-imkien fejn din il-ġrajja hija aċċessibbli għalina, hija preżenti għalina, fejn aħna din il-ġrajja ngħixuha u nieħdu sehem fiha hija l-liturġija. Il-liturġija hija l-ħajja u l-identità tal-Knisja. Hija l-iskola tat-teoloġija u l-atmosfera tad-djakonija ekklesjali. Il-vitalità tal-ewwel millenju qiegħda propju hawn. Kollox jitlaq minn madwar l-artal. Huwa l-artal li jifforma u jgħallem. Huwa mill-artal li titlaq il-karità Kristjana u l-għajnuna lil-fqir u lil-batut. Aktar tard fl-istorja tal-Knisja kien hemm xizma. It-teoloġija marret fl-università u d-djakonija marret fl-opri tal-karità. U l-awla liturġika rriduċiet sempliċiment ruħha għal post tar-riti. Allura il-vitalità artistika tal-ewwel millenju titlaq minn madwar l-artal. Hija x-xirka nisranija li permezz ta' dawk li għandhom il-ħila artistika tbitter fuq il-ħitan tal-Knisja l-awtoritratt tagħha. Naħseb li din hija l-esperjenza fundamentali tal-ekip tagħna. Huwa sempliċi ħafna. Biex tagħmel arti liturġika tkun bniedem liturġiku. Ma tistax tagħmel dak li ma tafx, dak li m'intix. L-aktar tista' tesprimi xi idea jew sentiment reliġjuż imma mhux il-ħajja fi Kristu. Dawk li jgħixu l-ftit ġranet magħna li qattajna hawnhekk jafu li l-ġurnata tagħna tax-xogħol tibda dejjem jew inkella tintemm bl-Ewkaristija. Mhux bħala devozzjoni qabel jew wara x-xogħol, imma bħala il-fus li fuq u isserraħ ix-xogħol kollu, l-ispirazzjoni tal-opra kollha kemm hi. L-istess xogħol li ħafna drabi jkun tqilu manwali għall-aħħar, għalina huwa wkoll espressjoni tagħna bħala Knisja. Il-mod kif naħdmu il-kollaborazzjoni ta' bejnietna, il-paċenzja tal-wieħed mal-ieħor huma espressjoni tax-xirka nisranija. U dan mhux għax aħna nies edukati, puliti jew ġentili, ngħidilkom li xi drabi ma nkunux. Hija biss kuxjenza profonda li l-hemm mill-individwu ta' kull wieħed aħna kollha membri tal-istess ġisem, il-ġisem glorjuż ta' Kristu. Allura kif l-arti li qed naraw hawnhekk madwarna hija liturġika li maqgħu dan il-passaġġ. Mhijiex sempliċement liturġika għax tur il-misteri ta' Kristu. Dak tista' tagħmlu u turih barti li mhijiex liturġika. U eżempji għandna kemm irridu. Ħaniftehmu, mhux qed ngħid li din hija żbaljata jew ħażina, imma hemmhekk hemm livell ieħor, hemm il-livell reliġjuż fejn inti tikkontempla l-grazzja. L-arti liturġika ma tikkontemplax il-ġrajiet, imma tikkontempla il-ħajja wara il-ġrajiet. L-istess bħalma l-liturġija mhijiex rikordju tal-ħajja ta' Kristu, imma hija l-istess ħajja ta' Kristu magħmula preżenti sakramentalment. Allura l-ewwel proċess minn arti reliġjuża għal arti liturġika hija dik li l-padri tal-Knisja jsejħula l-katarisis, jiġifieri purifikazzjoni. Jekk tħarsu madwarkom taraw opra sempliċi, figuri essenzjali. M'hemmx dettall li użejjed li tista' tgħaddi mingħajru. Il-kontorni huma sempliċi għall-aħħar. Il-ġesti ma jinkludu ebda teatralità. L-uċuħ għandhom espressjoni mill-iktar paċifika u neutrali. Hawnhekk hawn l-ewwel purifikazzjoni tal-artist, jiġifieri li jirrinunzja li juri dak li jaf. Kulħadd jaf li l-artisti għandna tendenza li jkollna ego qawwi ħafna. Irridu nuru dak li jinsarfu. Biex tagħmel arti liturġika trid tmut għal dan l-impuls qawwi. Hija purifikazzjoni jibsa. Naf nagħmel xi ħaġa
imma ma nagħmiliex. Għax mhix utli għall-Knisja. Forsi tista' tkun utli biex jgħidu kemm jiena bravu, imma spiritwalment hija irrilevanti. Il-forma liturġika allura hija essenzjali. Romano Guardini din isejħilha is-serjetà tal-lingwaġġ liturġiku. Il-lingwaġġ liturġiku huwa purifikat, imnaddaf minn dak li hu żejjed. Dan ma jfissirx faqar, miżerja, kif ngħidu aħna bil-Malti xi ħaġa tal-qamel. Hija s-sempliċità nobbli li jitkellem minnha l-Konċilju Vatikan it-Tieni. Dan joħroġ mill-bżonn li kull ħaġa jew kull azzjoni tkun simbolika. Simbolu jfisser li għandek realtà li fija hija rivelata realtà aktar profonda. Nagħti eżempju. Jekk jiena bħala saċerdot immur inqaddes, jiena naturalment ma nippreżentax lili nnifsi. Imma jiena simbolu ta' Kristu għaliex jiena għaddej tas-saċerdozzju ta' Kristu. U hemm mod kif nagħmel l-affarijiet skont il-liturġija biex jiena nkun simbolu. Jiġifieri biex nuri din ir-realtà li hija ikbar minni, li hija Kristu. Hemm dik li tissejjaħ arti ta' kif tiċċelebra. Mod sempliċi, sobriju, essenzjali, nobbli. U dan huwa frott tal-esperjenza millenarja tal-Knisja. Li jenni biex jiena ma nidirx iż-żejjed. U hekk fija jidher aktar Kristu. Imma jekk jiena għall-kuntrarju mmur inqaddes u nibda nagħmel ħafna teatrini, inżid mal-quddiesa abda pjetiżmu u kommozzjoni, allura jibda jidher aktar l-individwu tiegħi u jisparixxi Kristu. Forsi jistgħu jgħidu kemm hu bravu, kemm hu simpatiku, imma b'dan kollu nibqgħu kollha fejn aħna. L-istess hija l-arti liturġika. L-arti liturġika għandha bżonn li tkun essenzjali, trasparenti. Jiġifieri tħalli tidher ir-realtà li hemm minnha. Min jara ma jistax jieqaf fuq dak li hu immedjat, fuq l-opra nnifisha, imma jaqra dak li hemm il-bogħod minnha. Il-forma sempliċi imnatfa, purifikata, tagħmilha aktar faċli li tkun simbolika. Il-forma komplikata, imżejna, mobbija bid-dettall, titlef it-trasparenza u tisraq ix-xena. Ħanamlu eżempju. Ix-xena tal-kruċifissjoni li għandna hawnhekk turi lil Kristu, naturalment bħala bniedem imsambar mas-salib. U huwa ovvju ħafna li din ix-xena tfakkarna fit-tbatijiet tiegħu. Imma fl-istess ħin qed naraw li l-ġisem ta' Kristu huwa ġisem igglorifikat f'ġest solenni saċerdotali. Allura hija xena li ma tillimitax ruħha għal ġrajja storika tat-tislib ta' Kristu, imma tesprimi s-saċerdozzju etern tiegħu. Dak li qed naraw fuq is-salib mhuwiex sempliċiment wieħed mill-miljuni li ġew ittorturati u maqtula fl-istorja tal-bniedem. Imma dak huwa liben ta' Alla li f'dik il-mewt isir il-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Jekk din ix-xena jkollha nibdew nżidula dettalji l-hawn u l-hemm nagħmluha iktar realistika, allura ċertament li tibda tiddajjef il-qawwa simbolika tagħha. U naturalment, din il-purifikazzjoni tintalab mhux biss mill-artist, imma wkoll lejn min ħares lejn l-opra. Illum dan huwa diffiċli iktar minn qatt qabel. Ninsabu ngħixu fi żmien meta aħna bombardjati mixbijat. Biżżejjed taħseb li jintu tara t-television, għajnejk ikunu qed jaraw 30 stampa kull sekonda. Imdorrijin inħarsu mingħajr ma naraw. U għalhekk neħtieġu dejjem aktar xi ħaġa ġdida, sensazzjonali u senswali biex tisir ilna l-attenzjoni. Hija l-loġika tar-reklami jew hekk. L-arti liturġika la hija senswali u lanqas sensazzjonali. Anzi, aktarx hija ripetittiva. Per eżempju, inti tista' tmur fi Knisja Biżantina u tara x-xena tal-Annunċjazzjoni anki 3 jew 4 darbiet. L-arti liturġika hija impenjattiva, titlob kontemplazzjoni, asċeżi. Ġieli jkun hemm xi ħadd li hu ta' saqqu f'fommu jgħidlek din l-arti tagħkom xejn ma tolqotni. U jiena ngħid li għandhom raġun. Fil-fatt hija magħmula b'dak il-mod li ma tolqotokx mill-ewwel. Imma titlob edukazzjoni tas-sensi.
taħdem bħal dak kollu li huwa spiritwali. Bħal ma jgħid San Grigor il-Kbir li l-ħwejjeġ spiritwali ma jiġbduk xejn fil-bidu, imma jekk idduqhom u tixtarhom jiftħulek ix-xewqa li tmur dejjem iktar fil-fond. Element ieħor li aħna nieħdu ħsieb fl-arti tagħna hija dik li tissejjaħ il-preżenza. Il-problema tar-rinaxximent hija li f'ċertu mument tal-ħajja tal-Knisja ix-xbija jew ix-xena sagra bdiet tiġi poġġuta f'xenografija terrena. F'kelma waħda tinħoloq speċi ta' xena teatrali. Il-problema mhijiex li l-ġrajiet tas-salvazzjoni ma seħħewx verament fid-dinja f'kuntest uman, fuq dak m'hemm l-ebda dubju. Il-problema hi li aħna nikkontemplaw dawk il-ġrajiet mhux bħala ġrajiet storiċi li seħħew tant sekli ilu f'art oħra. Hawnhekk għandna dekadenza serja. Ix-xena sagra ssir tagħlima, rikordju, dutrina, eżempju tajjeb biex jiġi imitat mill-fidili. Imma l-kontrarju, aħna il-ġrajiet imqazza ngħixuhom u nikkontemplawhom u huma aċċessibbli għalina sagramentalment fil-mister imqazza. Għalhekk il-Knisja fit-tradizzjoni tal-ewwel millenju tagħha fl-arti liturġika kienet maħsuba apposta biex tevita kull tip ta' xena, ta' xenografija. Il-teatru huwa finzjoni tar-realtà. U għalhekk kif jgħid Pavel Florenski huwa l-oppost tal-liturġija li hija r-realtà l-aktar reali għax hija r-realtà eterna. Nieħdu eżempju, fl-annunċjazzjoni li qed naraw hawnhekk, aħna ma ppruvajniex nimmaġinaw kif kienet id-dar tal-Madonna jew x'fatta u kif u minn fejn daħal l-Anġlu. Il-Vanġieli wara kollox li huma kotba liturġiċi ma jgħidulna xejn minn dan kollu, għax dan mhuwiex rilevanti għalina. Li huwa rilevanti għalina huwa l-fatt teoloġiku li Marija laqet il-verb ta' Alla ġewwa ġufa u ġewwa fija in-natura divina intisġet man-natura umana fil-persuna ta' Kristu. Għalhekk l-elementi li naraw hemmhekk juru biss dan il-misteru. Il-kompożizzjoni mhijiex storika jew temporali jew realistika, ma turix drajja passata, imma turi misteru li huwa preżenti illum fil-ħajja tal-Knisja. Għax anki l-Knisja illum fil-figura ta' Marija nistgħu naraw il-Knisja illi matul iż-żminijiet hija wkoll tilqa il-verb ta' Alla tinislu u tagħtih lid-dinja. L-aħħar aspett li xtaqt naqsam magħkom huwa dwar minnu l-awtur tal-arti liturġika. Hija l-Knisja u l-Knisja biss. Dawn il-ħitan li qed taraw inħaddmu minn ħafna idejn. L-artisti madwar 30 kulħadd tagħmel xi ħaġa. Kulħadd għandu l-isfumatura proprja tiegħu. Imma l-opra hija waħda. Hija arti komunjonali fejn ix-xogħol ta' kull wieħed jingħaqad ma' tal-oħrajn u jsir offerta biex jgħaddi f'eżistenza ġdida u trasfigurata. Din hija l-Knisja. Ħafna membri imma ġisem wieħed. M'intomx se taraw il-firem ta' ħadd. Għax dak kollu li jsir bimħabba u bħala offerta. Il-mara tad-dar ma tiffirmax fuq il-borma meta ssajjar għax il-gost tagħha huwa li kulħadd jiekol. Il-ħaddiema tagħna kull filgħodu jmorru għax-xogħol u isimhom ma jidher fl-ebda gazzetta. Emilhom huwa mistur, sempliċi, magħmul bimħabba. L-arti hija l-istess. Aħna għaddejja li għamilna li kellna nagħmlu u għamilnieh b'gost u passjoni u bħala servizz lill-Knisja. Din l-opra artistika hija wkoll minsuġa minn ħafna idejn oħra, dawk li taw l-offerti tagħhom, dawk li b'mod jew ieħor ikkontribwew f'dan il-proġett, minn idejn il-ħaddiema li ħadmu għaw, dawk li leqewna fawdex, dawk li jħasbuna l-ikel, dawk li kienu jitolbu għalina. Il-ħajr u l-glorja jkunu lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu
lajn ta' kull ħajja u ta' kull ma' safi u ta' kull ma' qaddis. Il-liturġija ta' tberik bit-traxxix tal-ilma hija forma ta' magħmudija. Ifisser li dawn il-ħitan li huma frott tal-art u xogħol il-bniedem jgħaddu minn idejna bħala offerta u jsiru parti minn niżġa tal-Knisja li hija l-ġisem ta' Kristu. F'din l-offerta jixtiequ jingħaqdu wkoll magħna spiritwalment sħabi l-artisti kollha li llum jinsabu s-Slovakkja fuq missjoni oħra. Huma wkoll jingħaqdu magħna fit-talb biex il-mulej jibierek u jqaddes din l-offerta tagħna u jagħmilha għajn ta' ġid għall poplu tiegħu. Lilu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa ser isir id-berik tal-mużajċi b'dan il-mod. Issir it-talba u d-berik tal-grupp tal-misteri, jitħabbar il-misteru li ser nikkontemplaw, tinqara s-silta mill-Evanġelju, tingħata meditazzjoni ċkejkna mill-isqof u imbagħad tingħat il-posta tar-Rużarju. Meta inkantaw il-glorja inqumu bil-wieqfa. Ser nibdew bid-berik tal-misteri tal-ferħ minn Monsignor Isqof Mario Grek, Isqof ta' Għawdex. Inqumu bil-wieqfa. Missier l-aktar ħanejn. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, inti rid li ibnek il-waħdini bil-qawwa tal-Ispiritu Santu isejr bniedem bħalna fil-ġewf safi tal-Verġini ta' Nazzaret. Inti għażilta u ridta tissieħeb miegħu fl-opra tal-fidwa. Ili bimħabba u libertà għażlet li tkun il-qaddejja u mli tiegħek. Nitolbuk, ixħed ħarstek kollha tjieba fuq dawn iġbijat li aħna għamilna ta' ibnek il-maħbub b'tifkira tal-inkarnazzjoni salvivika tiegħu. Ibad il-barka tiegħek u l-grazzja tal-Ispirtu li jqaddis. Berikum u qaddishom u għamil li l-fidili kollha li imuhom bl-interċessjoni tal-om qaddisa ta' Alla jiksbu il-frott tas-salvazzjoni li jibnek Ġesu Kristu kisbilna. Inti tqaddisna u aħna nagħtu glorja lilek flimkien ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu qaddis tiegħek kollu tjieba li jagħti l-ħajja issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
nikkontemplaw il-misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha ssirhom Malla. Din il-posta ser tingħat minn familja Awċija li ser tirrappreżenta lill-Awċin kollha u lill-morda tagħna. Qarim mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad fis-sitt xahar Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret, għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Din ix-xebba kien jisimha Marja. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Ifraħ mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ara, inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u ssemmih Ġesu. L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Noqogħdu bil-qiegħda. Ngħidulhom il-misteri tal-ferħ. Għax għandna għalfejn nifirħu bibtijaj. Għax Alla ma jitlaqx lill-bniedem anke jekk il-bniedem jitilqu. Alla ma jinsiniex anke jekk aħna għal xi raġuni oħra nistgħu ninsewh. Alla tant ħabb id-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Dan huwa il-misteru li nixtieq nikkontemplaw propju fil-misteri tal-ferħ. Ifraħ, għażiż ħija, għażiża uħti, ifraħ poplu tal-Alla, għaliex Alla ħaggrazzja magħna. Li bent Alla sar bniedem u għammar fostna. Però ħbib tiegħi jien nimmaġina li anke Alla qed jifraħ. Meta jara il-kooperazzjoni tal-bniedem fil-persuna ta' Marija. Marija tikkopera ma' Alla. Alla kellu bżonn ta' Marija. Alla għandu bżonnok. Tgħidu imma x'qed jgħidilna l-lejla? Alla għandu bżonnok. U tgħidli imma jiena jien żgħir, jien ċkejkna fis-sens wiesa tal-kelma. Jien ukoll ċkejken bħalek. Imma Alla għandu din il-preferenza. Alla ma jagħżilx lil kbar. Alla jagħżil li ċkejknejn. Xeħet għajneħ fuq iċ-ċukun tal-qaddejja tiegħu, tgħid Marija. Walhekk jixħet għajneħ anke fuqek, int li inti ċkejken, li inti ċkejkna, qed nifhem anke spiritwalment, anke kristjanament, għax hemm min jaqta' qalbu. Alla jifraħ jekk int tissieħeb miegħu biex jinkarna issir bniedem illum. U bħalma tagħmel Marija li tmur ant Eliżabetta u twassal lil Kristu ant Eliżabetta u t-tarbija taqbeż bil-ferħ il-preżenza tiegħek. Ej fejn ej, ebda post ma huwa esklus.
tista' tkun moment li jinti tqabbeż bil-ferħ lil proxmu tiegħek. Mhux għax inti bravu imma x'twassallu lil Kristu. Illum qed nagħmlu l-festa tal-Korpus. Il-bieraħ kont innadow. Ekku kien hemm talba fil-liturġija. Għamil mulej li aħna nadurawk fit-tabernakli kollha tad-dinja. U waqaft. U n-nies qedtilhom kull wieħed u waħda minnkom intom tabernaklu. Kull wieħed u waħda minnkom intom tabernaklu. Għax Alla jgħammar fikum. U b'mod l-iktar ordinarju, b'mod l-iktar sempliċi, minn għandkom jasal għandna. Il-Madonna tieqaf magħna. Slim għalik Marija, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk daklar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Nqumu bil-wieqfa. Gloria lil Missir u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Issa ser isir id-berik tal-misteri tad-dawl minn Monsinjur Charles Cicluna, Arċisqof ta' Malta. Missier Qaddis, hekk kif ibnek niżel iqaddes l-ilma tal-Ġordan u fuq it-tabur urina l-glorja tiegħu, lonk inti semmajt leħnek u għettilna dan u ibn il-maħbub isimgħu lilu. Fil-Verġni Marija inti wkoll tajtna eżempju l-aktar perfett ta' kif nimxu wara Ġesu. U jitkompli tistedinna biex namlu dak li jgħidilna hu. Nitolbu kixħet ħarstek kollha tjieba fuq dawn iġbijat,
Ibat il-barka tiegħek u l-grazzja tal-Ispirtu li qaddes. Berikom u qaddishom u għamel il-fidili kollha li imuhom bl-interċessjoni tal-om qaddisa ta' Alla jiksbu l-grazzja li ħabirku biex bħala jożżu l-kelma tiegħek għaliex kelmtek mulej hija triq, il-verità u l-ħajja. U li ddawwa lil passi tagħna fil-mixja tagħna lejn is-sema. Inti tqaddisna u aħna nagħtu glorja lilek flimkien ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu qaddis tiegħek kollu tjieba u li jagħti l-ħajja issa u dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. nikkontemplaw il-misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel fuq il-muntanja Tabor. Din il-posta ser tingħat minn familja Palestinjana li tirrappreżenta l-insara fil-Vant Nofsani. Qarim mill-Evanġelju skont Salluqa. Ġesu ħamijow lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġagbu u tela fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa jitlob
id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbiesi tiegħu saru ta' bjuda li tagħmmex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija. Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu tliet tinet, waħda għalik, waħda l Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ġiet sħaba u għattietom u huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-maħtur, lilu isimgħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu, noqogħdu bil-qiegħda. Il-misteri tad-dawl kienu rigal kbir ta' San Ġwan Pawlu II lill-Knisja. Kenna bżonn dan il-moment li permezz tiegħu nkunu nistgħu nirriflettu dwar il-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu. Għal sekli kenna l-misteri tal-ferħ, tad-tbattija u tal-glorja, u fi żmienna il-Knisja ingħatat din il-possibilità li tikkontempla wkoll 5 ġrajiet eżis mill-ħajja pubblika ta' Ġesu. Fl-1957 San George Preka kien issuġġerixxa 5 misteri tad-dawl li huma qrib ħafna dawk li kien ippromulga San Ġwan Pawlu II snin wara. Waħda mill-affarijiet li tolqotni meta nimmedita l-misteri tad-dawl hija li hemm kwadru ċentrali ta' Ġesu li iħabbar is-saltna ta' Alla u jsejjaħ għall-indiema. Tfakkarni fit-talba li għallimna hu stess: tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. L-4 misteri li oħra inqasmu f'żewġ tipi ta' episodju. Għandna l-Mamudija ta' Ġesu u trasfigurazzjoni li juruna il-ħajja ta' Alla u l-missier li jħabbrilna lill-ibnu. Fil-Mamudija il-missier jgħid fuq Ġesu: Dan u ibni li jien fih sibt l-għaxqa tiegħi. Fit-trasfigurazzjoni jirrepeti l-istess kliem imma jżid: isimgħu lilu. Iż-żewġ misteri l-oħra huma ikliet. L-ewwel ikla hija l-ikla tat-tieġ fit-tieġ ta' Kana. Fejn il-mulej jagħmel l-ewwel sinjal, id-dixxipli jaraw il-glorja tiegħu u jemmnu fih. Il-mulej jiġi bħala l-arus tal-Knisja biex iħabbar staġun ġdid tal-imħabba. U fl-aħħar ikla li għal aħħar ċena wkoll jagħtina il-kmandament tal-imħabba. Jgħidilna: nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. U għalhekk huwa xieraq li aħna nimmeditaw jaħsel riġlejn id-dixxipli għax hu qalilna kif għamilt jien lilkom hekk għamlu lil xulxin. Nirringrazzjaw il-mulej tal-li aħna nimmeditaw il-misteri tad-dawl u jgħallimna it-triq tal-imħabba, it-triq tal-glorja. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض.
خبزنا كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بهالما نغفر للمنوهات يالينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء مباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء مباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. Addisa Maria Malla, itlo palina midimbin, issa ufissija tal-mewtana ammen. Nqumu bil-wieqfa. Gloria lil-Missier u lil-Iben u lill-Spiritus Sancto. Issa ser isir id-berik tal-misteri ta' tbatija minn Monsignor George Buġeja, Vigarju Apostoliku ta' Tripli u Amministratur Apostoliku ta' Bengazi. Missier, fil-erf tal-providenza tijek, rrit li jom ibnek tkun wifqa ma' ġemp is-salib u miegħu tissieħeb fit-tbatija. Hemm ma' ġemp is-salib hija ssir l-umanità li bil-mewt ta' ibnek reġet inġabret fl-imkien. Nitolbuk, ixħed ħarstek kollha tiba fuq dawn ix-xbijat. Ibad il-barka tiegħek u l-grazzja tal-Ispiritu li jqaddes. Berikom u qaddishom u għamel li l-fidili kollha li imuhom bl-interċessjoni tal-Om Qaddisa ta' Alla jiksbu il-qawwa tiegħek biex fuq l-eżempju tagħha u bħalma jifqu bimħabba maħutom fit-tiġrib hekk ukoll ikunu ta' faraġġ għalihom. Inti tqaddisna u aħna nagħtu glorja lilek flimkien ma' ibnek il-waħdini u l-Ispiritu Qaddis tiegħek kollu tiba u li jagħti l-ħajja issa u dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
nikkontemplaw il-misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu ġie mislub fuq is-salib. Din il-posta ser tingħat minn familja ta' immigranti mill-Awstralja li tirrappreżenta lill-immigranti kollha tagħna mifruxin mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Qarim mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien ħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu, noqogħdu bil-qiegħda. Il-ħames misteri tal-dbatija naħseb li nistgħu niġbruhom f'żewġ momenti partikolari ta' dan il-moment l-aktar diffiċli tal-ħajja ta' Ġesu. Il-moment tal-Ġetsemani u l-moment fuq is-salib. Fil-Ġetsemani Ġesu jitlob lill-missier, missier jekk jista' jkun biegħed minni dan il-kalċi. Id-dbatija hija jibsa, sew jekk hija dbatija fiżika fil-ġisem tagħna, sew jekk hija dbatija fil-moħħ, sew jekk hija dbatija anke spiritwali, għax teżisti wkoll id-dbatija spiritwali. U d-dbatija ma toġob lil ħadd, la lili ma oġbotx lil Ġesu u naħseb lil ħadd minna hawnhekk miġbura. Anzi, d-dbatija nippruvaw jista' jkun insibu soluzzjoni għalija biex neħilsu minna. U sakemm huma soluzzjonijiet tajbin skont ir-rieda tal-Alla allura huma soluzzjonijiet tajbin. Però Ġesu ma jieqafx fit-talba tal-missier biex jeħilsu minn dik id-dbatija, minn dak il-kalċi li kien jaf ġej fuq u minn kien jaf li kien jaf minn xiex ser jgħaddi. Imma jżid frażi oħra, imma tkun magħmula r-rieda tiegħek. Ekku li Ġesu id-dbatija beżżetu, bħala bniedem xtaq jeħles minna. Imma fl-istess waqt kien jaf li dak kien il-mument speċjali li għalih il-missier tas-sema batu. Biex ibati, imma mhux biex sempliċement ibati, imma biex ibati għall-imħabba tal-bniedem. Għax permezz ta' tbatija tiegħu Ġesu rid juri li Alla iħobbna l-koll. Li Alla ma abbandunaniex. Li Alla qiegħed magħna. U d-batija tal-ħajja tagħna taħt liema forma hi. Taħt liema forma hi. Jekk aħna naqduha ma' d-batija ta' Ġesu u bħal Ġesu nerfaw nippruvaw għalmenu nerfaw is-salib tal-ħajja tagħna u naqduh mal-salib ta' Ġesu, allura għalkemm tibqa' hemmhekk u nibqgħu nħossu it-toqol tagħha, però aħna għandna dik it-tama li ġejja mill-imħabba tagħha. Ekku din il-milja ta' Ġesu, ta' tbatija ta' Ġesu tilħaq il-qofol tagħha fuq is-salib. B'talba oħra lill-missier. Missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ekku l-qofol tal-imħabba. L-imħabba li tagħti kompletament lilha nnifisha fil-maħfra. Offiża lejn il-bniedem Alla fil-persuna ta' Ġesu li tirreċiproka lilha nnifsa lejn il-bniedem botja sħiħa ta' mħabba. Aħfrilhom. Alla jħobbna. Alla jħobbna tant li kien lest li jerfa' s-salib, jimxi bih, jissallab għalina
biex jgħidilna int għalija importanti. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Inqumu bil-wieqfa. Gloria lil-Missieru lil-Liben, u lil-Spiritu Santu. Issa ser isir id-berik tal-misteri tal-glorja minn Dun Gerard Buħaġar, rettur tas-Santwarju. U missier, intoġbok timla lid-dinja bil-ferħ bil-qawmien ta' ibnek Ġesu Kristu sidna mill-imwiet biex għalina nfetħu il-bibjen tas-sema. Nitolbuk, ixħed ħarstek kollha tjieba fuq dawn iġbijat, ibat il-barka tiegħek u l-grazzja tal-Ispirtu li jqaddes, berikom u qaddisom, u għamel li jil-fidili kollha li imuhom bl-interċessjoni tal-om qaddisa ta' Alla imtella fis-sema bħala bidu u ġbija tal-Knisja, isibu fija tama sħiħa u faraġġ fil-mixja tagħhom fuq din l-art sa ma jasal il-jum li fih il-koll ninaqdu miegħek għal dejjem. Inti tqaddisna u aħna nagħtu glorja lilek flimkien ma' ibnek il-waħdini u fl-Ispirtu qaddis tiegħek. Kollu tjieba li jagħti l-ħajja issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
nikkontemplaw il-misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Din il-posta ser tingħat minn familja Maltija li tirrappreżenta lil Maltin kollha b'mod speċjali lil Pellegrini. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Waqt li Ġesu kien qiegħed ikellem lin-nies, kien hemm waħda mara li jollit leħinha minn qalb il-folla u qaltlu: ħini l-ġuf li ġibek u s-sider li jirdajt. Iżda hu qalilha: imma tassew ngħidlek, aktar ħin dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu, noqogħdu bil-qiegħda. ħini il-ġuf ta' Marija. Kull meta nħarsu lejn iġbija ta' Marija, narawha tħaddan lil Ġesu. Għax hija dik li l-liben Alla niżġitu f'ħajjita f'ġufa u tagħtu l-umanità. Il-misteri tal-glorja jiruna il-mixja tan-nisrani. In-nisrani mhuwiex bniedem li m'għandux skop, ma jafx fejn sejjer. In-nisrani il-fidi tiegħu hija tama ċerta li bil-qawwa ta' Kristu rxoxt li jerfana mill-polz, iqajjimna mill-waqat u l-ġerħat tagħna għad iwassalna fil-glorja. U għalhekk, kif tistgħu tħarsu f'dawn il-mużajċi, il-misteru ta' tluħ fis-sema tal-Verġni Jom, qegħdin naraw lil Kristu din id-darba iħaddan lil Verġni Mbierka. Kristu li jdaħħal l-umanità u jdaħħalha fil-glorja u l-ibbisa id-divinità. Din hija t-triq tagħna. U għalhekk impoġġi kliemi il-kliem ta' San Bernard. U ngħidu għalija u ngħidu għalikom. O nisrani, ħaddan lil Kristu u tintebaħ li Kristu qed iħaddan lilek. Amen. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
مباركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. السلام عليك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. السلام عليك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. السلام عليك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركة أنت في وسط النساء ومبارك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Nqumu bil-wieqfa. Kuli li ben, kuli li Spiritus Sancto. Għadna kemm ikkontemplajna 4 misteri. Il-5 misteru irid issa jitkompla fid-dar tagħkom. Dak li n-nisrani jiċċelebra u jikkontempla fil-Knisja jeħtieġ li jimbagħad jgħixu u jwettqu fil-ħajja ta' kuljum. Għalhekk issa f'din l-okkażjoni, is-santwarju ta' Pinu permezz tal-isqfijiet tagħna ser joffrilna il-kuruna tar-Rużarju biex hekk din it-talba tkompli tingħad fil-familji tagħkom. Issa Monsinjur Isqof jagħmel it-talba tiegħu fuqkom li ser tirċievu din il-kuruna. U Alla ħanejn li tista' kollox. Alli mħabba li bija ħabbejtna meta rrid li ibnek jieħu l-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u jsir bniedem, imut fuq is-salib u jqum mill-imwiet, bierek lil daw kollha li ser jużaw dawn il-kuruni f'ġieħ il-Verġini Marija ibnek. Huma jitolbu bil-fom u bil-fema biex id-devozzjoni tagħhom dejjem aktar tikber u tissaħħaħ. Ħalli fit-tmiem ħajjithom l-imqazza Verġini Marija stess twassalhom quddiemek bi Kristu Sidna. Amen.
Cari pellegrini, ho accolto con gioia l'invito a rivolgere un saluto a tutti voi che siete venuti oggi al santuario della Vergine Tapinu, dove in un grande abbraccio di mosaici vi aspettano Gesù e la sua madre. L'immagine del sagrato che oggi inaugurate mettono davanti ai nostri occhi la bellezza di una preghiera contemplativa, semplice, accessibile a tutti, grandi e piccoli, la preghiera del Santo Rosario. Anch'io spesso recito il rosario davanti a un mosaico, un piccolo mosaico della Madonna con il bambino, dove sembra che al centro ci sia Maria, mentre in realtà lei, usando le sue mani, diventa una sorta di scalino attraverso il quale Gesù può scendere in mezzo a noi. Il centro è sempre Gesù, che si abbassa per camminare con noi uomini, affinché noi potessimo salire in cielo con Lui. Nella preghiera del Rosario noi ci rivolgiamo alla Vergine Maria, perché ci porti sempre più vicino al suo Figlio Gesù, per conoscerlo e amarlo sempre più. E mentre ripetiamo Ave Maria, noi meditiamo i misteri, le tappe gaudiose, luminose, dolorose e gloriose della vita di Cristo, ma anche della nostra vita, perché noi camminiamo col Signore. Questa semplice preghiera, infatti, ci aiuta a contemplare tutto ciò che Dio nel suo amore ha compiuto per noi e per la nostra salvezza, e ci fa comprendere che la nostra vita è unita a quella di Cristo. Pregando noi portiamo tutto a Dio, le fatiche, le ferite, le paure, ma anche le gioie, i doni, le persone care, tutto a Dio. Pregando noi permettiamo a Dio di entrare nel nostro tempo, di accogliere e trasfigurare tutto ciò che viviamo. Servitevi spesso di questo strumento potente che è la preghiera del Santo Rosario, perché porta pace nei cuori, nelle famiglie, nella Chiesa, nel mondo. E per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Il Signore vi benedica e la Vergine Madre vi protegga. Bibtijaj wasanna fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni sinifikattiva. Ngħid kelma ta' apprezzament għal kulħadd. Għalikom eżis ħuti fl-Episkopat, Monsignor Ċisqof, Monsignor Isqof Buġejja. Lilkom, poplu Talla, jalla dak li għamilna l-lejla ikkebbes fina fjamma ċkejkna li tenna nozzu kif għallilna l-Papa il-Rosarju li jisu jirmonkana biex jaqlana minn dawk is-sitwazzjonijiet fil-ħajja ħalli neħu l-ħajja b'mod dinjitowż. Qabel ma natukom il-barka, nixtieq ngħidu Ave Marja waħda għal bżonnijiet tal-Papa. Il-Papa mbilna pjaċir kbir il-lejla batilna dan il-messaġġ. U kif spiċċa għalina tinsewx titolbu għalija. Allura jien nirrejt il-lej x'innibat nirringrazzjah ngħidlu aħna x'inkonna quddiem is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu tlabna għalejk.
Mela nqumu bil-wieqfa ħanejdu talba. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej ma'kum Miegħek ukoll. Alla li joġbu jferraħ id-dinja permezz tal-Verġini Marija joġbu ukoll janikom bit-tjieba tiegħu. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imwiżna mill-ħarsa tal-Madonna ta' Pinu, morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Is-Santwarju ta' Pinu jixtieq jirringrazzja lil CVC Media, Express Trailers, Gozo Press, Happy Homes, Raymond Bonello, Sencor Appliances, Sencor Tropical Forest, Dar Supermarket, Gozo Creations, Gozo Island Tech, Gozo Express Services, Vassallo Jewelers, Vinia Capricci, u Chic Pictures.